L-Organizzazzjoni Dinjija s-Saħħa tgħid li din is-sena it-tabak se jwassal għal mewt ta' 6 miljun persuna madwar id-dinja. Fosthom 600,000 li ma jpejpux iżda li huma esposti għat-tabak. Sal-2030 jistgħu imutu 8 miljun persuna. Skont il-European Health Interview Survey f'pajjiżna 20% tal-popolazzjoni jpejpu. Rata li tpoġġi l-pajjiżna il-ħames lanqas pajjiż li fih ipejpu fl-Ewropa. 5% oħra ipejpu biss meta joħorġu mal-ħbieb u 75% ma jpejpux. Iżda hemm ħafna li ssirilhom ħsara għaliex huma esposti għat-tipjib. Is-sena li għaddiet aktar minn 2000 persuna nqabdu jpejpu f'postijiet pubbliċi li fihom mhux permess it-tipjib. It-tabak huwa wieħed mill-fatturi li jwassal għal mard bħala attakk tal-qalb u kanċer fil-pulmun. L-Organizzazzjoni Dinjija s-Saħħa tajt ukoll li nofs dawk li jpejpu imutu b'xi marda li għandha x'taqsam mat-tipjib. Id-Dipartiment tal-Prevenzjoni u l-Promozzjoni tas-Saħħa nida l-logħba Smokey Rabbit fuq is-sit tiegħu biex iwassal il-messaġġ li t-tipjib huwa ħażin mhux biss għal min ipejjeb iżda anke ta' madwaru. Il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar tkellem ukoll dwar il-kanċer fl-okkażjoni ta' tmiem il-Ġimgħa Ewropea dwar il-kanċer. Qal li l-konsum tal-frott u l-ħaxix jipprevjeni l-kanċer b'25%. Għalhekk huwa importanti li ta' spiss niklu dan it-tip tikel.